Il-proġett tal-Akwarju Nazzjonali fil-Qawra huwa mudell finanzjarju li għandna nimxu fuqu hekk kif mhux biss sar b'ħidma bejn il-Gvern u l-privat, iżda sar ukoll b'partnership mal-Unjoni Ewropea. Dan il-mudell mhuwiex wieħed komuni użat mill-Istati Membri, tant li l-Kummissjoni Ewropea użat dan il-proġett f'pajjiżna bħala wieħed pilota. Permezz dan il-proġett il-qalba tal-Qawra, Buġibba u San Pawl il-Baħar ser tinbidel f'attrazzjoni popolari, mhux biss għall-familji, iżda ser isservi ta' kontribuzzjoni sinifikanti għat-turiżmu ta' kwalità f'pajjiżna. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li l-ħamis fil-għaxija inawgura uffiċjalment l-Akwarju Nazzjonali. Il-Prim Ministru qal li dan huwa l-mod li pajjiżna jrid jimxi bih fis-7 snin li ġejjin, fejn bl-involviment tas-settur privat pajjiżna juża l-fondi tal-Unjoni Ewropea biex itejjeb il-prodott turistiku. Dan il-proġett li beda jinbena sentejn ilu u li ġie jiswa madwar 15 miljun euro huwa meqjus bħala l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu fejn jidħol il-kunċett ta' Public-Private Partnership bl-għajnuna wkoll ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Karmenu Vella qal li minn barra li dan l-akwarju se jisservi ta' attrazzjoni turistika, dan il-proġett ser ikun qed joħloq numru konsiderevoli ta' impjiegi. Huwa stmat li madwar 150 impjegat kienu ngaġġati għat-tmexxija tal-kumpless fi waqt li ma 300 impjegat kienu involuti fi stadji differenti tal-bini tiegħu. Mhux sejn biss it-turiżmu biss ma se jkun qed jgħin anki fl-edukazzjoni iqajjem awareness għall-ambjent u l-marine environment tagħna, iservi ta' edukazzjoni għal ħafna tfal tal-iskejjel illi ibqa' ċert li se jibdew iżuruh. L-Akwarju Nazzjonali huwa mifrux fuq medda ta' madwar 20,000 metru kwadru ta' art u jinkludi pjazza li tinkorpora fiha wkoll żona rekreattiva unika għat-tfal. It-tank prinċipali b'wisa ta' madwar 12 metru jilqa' fih ħut li nġib mill-Oċean Indjan u jinkludi fost l-oħrajn klip il-baħar. Dan it-tank huwa wieħed mill-aktar tankijiet infittxija hekk kif huwa maħdum forma ta' mina li jippermetti li wieħed josserva l-ħut aktar mill-viċin.